Ci siamo, ci siamo. È iniziata l'avventura della giornata mondiale dei bambini. Flimkien ma' ħafna tfal oħra niltaqgħu mal-Papa u jkollna esperjenza sa' knisja ħafna iktar miftuħa, ħafna iktar maquda. Opportunità kbira u mhux ta' min titlifa. Ci siamo radunati per dare il calcio di inizio a un movimento di bambine e bambini che vogliono costruire un mondo di pace, un mondo che ha un futuro perché vogliamo prenderci cura dell'ambiente che ci circonda. Il motto di questa giornata mondiale dei bambini è una frase presa dalla Bibbia. Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Lo diciamo insieme? Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Dio è novità, sempre il Signore ci dà la novità. Cari bambini, andiamo avanti e abbiamo gioia. La gioia è salute per l'anima. Gesù ha detto che vi vuole bene. Gesù vi vuole bene? In voi bambini tutto parla di vita, di futuro. E la Chiesa che è madre vi accoglie, vi accompagna con tenerezza e speranza. Bravi! Che Dio vi benedica! Che Dio vi benedica! Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum qegħdin nagħmlu il-festa ta' żjara tal-Verġni Imqazza Marija lill-qariba tagħha Eliżabetta. Ejjew isimgħu ngħidilkom intom il-koll li tibżaw minn Alla, ngħidilkom x'għamel miegħi. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti ejjew nitolbu maħfra lil Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Int li bent Alla li twelid minn xebba u sirt ħuna mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti ben il-bnidem li tafu tader in-natura dajfa tagħna il-bnedmin, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li ben il-kbir tal-missier li salva lil ħutek u twassalhom fis-sema mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lil Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba.
infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla bissir li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Alla bin il-missier, int li tneħħid nubit ta' dinja ħenna għalina, int li tneħħid nubit ta' dinja ilqa it-talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-oli, Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla, amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, meta l-Verġni Mqazza Marija saret omm ibnek, qabel ma tagħtu lid-dinja int nebbaħta biex tmur iżżur lil Elisabetta. Għamel li aħna wkoll nġibu ruħna skont ma jnebbaħna l-Ispirtu Santu biex inkunu nistgħu flimkien ma' Marija infaħru dejjem il-kobor tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien ma' l-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Sofonija. Għajjad bil-ferħ ta' qalbek bint Sion, Iżrael, semma leħnek. Infex filena u ifraħ b'qalbek kollha bint Ġerusalem. Neħħa il-mulej minn fuqek is-sentenza li kellek kontrik. Keċċa lill-edewwa tiegħek. Is-Sultan ta' Iżrael il-mulej u f'nofsok. Ma jkollokx iżjed ħsara minn xiex tibża. Dakinhar jgħidu lil Ġerusalem, tibżax Sion, tħalli xidejk jintelqu. Il-mulej Alla tiegħek qiegħed f'nofsok, gwerrier li jsalva. Minħabba fik jitenna bena kbir, fimħabtu jġeddek. Jinfex minħabba fik fajjat ta' ferħ, bħalli kieku fjum ta' festa. Il-ħsara inwarrab minnek, biex blajb tiegħek ma tibqax mobbija. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali, kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Ara, Alla s-salvazzjoni tiegħi, jien nittama u ma jkollix minn xiex nibża, għax qawwieti u għanjieti u l-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni. Flimkien, kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Roddu ħajr lill-mulej, sejħu ismu, għarfu lill-ġinus bl-emejjel tiegħu. Xandru li jismu huwa fil-għoli. Flimkien, kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Għannu lill-mulej għaliex għamel ħwejjeġ kbar. Ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-ferħ, għanni intu tammar f'Sion, għax kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Flimkien, kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Ħinja int, Verġini Marija, għax emmint li jseħħ dak kollu lil mulej bat jgħidlek. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret tħaffef lejn l-oljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Elisabetta. Malli Elisabetta semat lil Marija s-selmila, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha. U Elisabetta ntliet bl-Ispirtu Santu. U nfexxet fajta kbira u qalet,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li jom il-mulej tiegħi tiġi għandi? Għaxara mal-li smajt f'widnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva ħinja dik li jemnet li jseħħ kull ma bat jgħidilha il-mulej. Imbagħad qalet Marija, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu, iva minn issa l-qudiem kull nisel isejjaħ li ħinja. Għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar qaddisu l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' drija u xerret lil dawk li huma mkabra f'qalbhom. Niżżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u olla ċkejknin. Bela b'kull ġid lil minnu bil-ġuħ u l-onja bathom il-barra b'xejn. Ħaħsib Israel qaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu. Bħalma wieħed lil missirietna biex Abram u nislu għal dejjem. Marija baqgħet ma' Eliżabetta għal 3 xhur u mbagħad reġgħet lura lejn dara. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-festa tal-lum hija waħda speċjali fil-Knisja Kattolika. Dil-ġurnata itfakkar meta Marija Ġesu żaret lil qaribita Eliżabetta. Marija kienet għadha kemm saret taf li kienet sessirhom. U l-Anġlu Gabriel għalilha wkoll illi Eliżabetta kienet tqila bit-tarbija Ġwanni il-Battista. Bla tnikkir Marija poġġiet fil-ġemp l-interessi tagħha u marret iżżura. Meta Marija waslet Eliżabetta ntliet bl-Ispirtu Santu. Hija sejħet lil Marija imbirka għax emnet fil-wedid ta' Alla. Din iż-żjara hija waħda mill-misteri tal-ferħ tar-Rużarju li aħna nikkontemplaw fir-Rużarju. Parti mit-tislima ta' Eliżabetta lil Marija fil-Vanġelu tal-lum ħadet posta fit-talba taslima. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Eliżabetta tiddikjara lil Marija bħala mbirka għax hija omm il-mulej. Din l-espressjoni torina il-ġentilezza, torina l-fidi ta' Marija. Tgħidilna li Marija hija mbirka minħabba l-fidi tagħha. Imbirka dik li jemnet li jseħħ kull ma ntqallilha min-naħa tal-mulej. Kienet propju minħabba l-fidi tagħha li saret li bent Alla. Kienet lotja sħiħa tagħha fil-fidi għas-sejħa Alla. Ħajsir minni skont kelmtek. Kienet di li għamlita il-mulej. U r-Rużarju jgħinna naħsbu fil-fiduċja ta' Marija f'Alla u fl-imħabba tagħha lejn l-oħrajn. Din kienet it-tip ta' fidi li kellha Marija. Iż-żjara tagħha lil Eliżabetta kienet il-fidi tagħha li traduċieta f'ġest ta' mħabba. Din hija l-istess fidi matura illi aħna l-koll msejħin għaliha. Il-fidi li tidher fl-imħabba. U Marija turina it-triq għal din il-fidi. Din il-festa tfakkarna fil-ferħ tal-miġja ta' Ġesu. Turina sbuħija li hemm fis-servizz tagħna lill-oħrajn magħmul b'imħabba. Għana msejħin biex nimxu fuq l-eżempju ta' Marija. Nistgħu inwasslu lil Ġesu lill-oħrajn permezz tal-kliem u tal-emejjel tagħna bħalma Marija waslitu lil Eliżabetta. Meta Marija marret ant Eliżabetta ma marritx waħedha. Kienet qed iġġor fiha fiħdana lil Ġesu. U kemm Eliżabetta u kemm it-tarbija li kellha fiha Ġwanni esprimew il-ferħ tagħhom għal din il-laqgħa ma' Marija. Ferħ li ġabbitu Marija għandhom.
Jalla il-laqat tagħna ma' min niltaqgħu, min inżuru, ikunu wkoll mezz ta' ferħ. Jalla aħna nkunu għajn ta' ferħ għal dawk illi niltaqgħu magħhom. Din iż-żjara turina kemm bħala tajba Marija hija qrib ta' kull min jinsab fil-bżonn. Hija qrib tagħna biex qatt ma nitilfu l-kuraġġ quddiem il-problemi tal-ħajja, quddiem id-djufija tagħna u d-dnubiet tagħna. Marija turina s-saħħa, tatina s-saħħa u turina it-triq għal-għand bina. Ħuti, ejjew nitolbu lill-Alla biex jgħinna nifhmu dejjem aktar il-misteru tal-Verġni Mqazza Marija fl-istorja tas-salvazzjoni, filwaqt li nimitaw l-eżempju ta' mħabbita u ngawdu il-ħarsien tagħha. Ngħidu, Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina. Sabiex il-Knisja jkollha fiduċja sħiħa fik, Mulej, li dejjem taħdem fis-skiet biex tħejji l-ġrajiet l-aktar deċiżivi tas-salvazzjoni tagħna nitolbu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina. Sabiex kull nazzjoni ġarrab il-ferħ ta' min jiltaqa' ma' Kristu, is-Salvatur tad-dinja, nitolbu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina. Sabiex iż-żgħażagħ tagħna jarfu jimitaw bil-ħeffa ta' Marija u jaqdu bil-ferħ lil minnu fil-bżonn nitolbu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina. Sabiex aħna nistennew lil Ġesu jerġa' jiġi fil-glorja bl-istess imħabba u x-xewqa li stennew biha Marija, Eliżabetta u Ġwanni fiħdana nitolbu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina. U Alla fid-dej permezz tal-Verġni Mqazza Marija, inti ġibt ferħ fid-dar ta' Eliżabetta, għamel li bil-kelma u l-eżempju tagħna aħna nwasslu lil ħutna lill-Ibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja Mqazza kollha tiegħu. Atina Mulej li nofrulek kif jixraq is-sagrifiċċju tas-salvazzjoni tagħna biex joġob lill-kobor tiegħek kif oġbitek l-imħabba tal-Omm Qaddisa ta' Ibnek il-waħdini Ġesu Kristu Sidna li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfa' qlubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-Mulej. Niżuħajr lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Mister Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħaj. U nfaħruk inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fi żjara ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu
u bla ma tifset il-glorja ta' xbubità tat li d-dinja id-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat u l-kol ferħana jfaħruk ismewiet ma' s-serafini u l-qawwiet tas-sema flimkien ma tagħhom il-qan jitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 il-Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-oli ta' smewiet, imbierek minn ġej fisem il-Mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis tassew int Mulej, int il-lajn ta' kull qudussija, għaddes għalek nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex mir-raħibati ħal-ħobs rat-tilħajr birku qasmu taħ li d-dixxipli tiegħu qal ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Eku kol wara li klaħal kalċi ta' ġerat il-ħajr taħli d-dixxipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dam tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru lek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun mal-Isqof tagħna Charles mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħenna li l-koll nitolbu kwati li wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mazzon Malla Marija, mal-Arus taħa San Giuseppe, mal-Apostli mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina. Daħannix fit-tixrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba feħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwit. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek iħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi tħares lejn nubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għad jaslimu l-aqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien bad-dem kun jiswew lilna se taħdmu. Ħaruf ta' li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' li tneħħidnu bit-tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' danu li neħidnu bit-tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jitbiss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Kull nisja li sejjaħ li ħini għax is-setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar qaddis u l-isem tiegħu nitolbu. Tfaħħar il-Knisja il-kobor tiegħek o Alla għal ħwejjeġ kbar li inti tagħmel ma' min jaqdik. Għatina li tħoss b'ferħ kbir lil-ibnek dejjem ħajf dan is-sagrament kif qabeż bil-ferħ San Ġwan Battista x'inħassu qudiemu meta kien għadu fil-ġuf bi Kristu Sidna. Amen. Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Sant. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ. Fis-sinjal li jagħmel li jibdel siġġarar mimlija sa' xfar bilma li ħafna, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li iżjed ikkumplikati u l-mumenti li iżjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw wkoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja tal-Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija, ta' viċinanza u solidarjetà maħutna li qed ibatu. Jiena mbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fejn kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira.
Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana sma tal-btana ħlisenna u qafmana, glorja lill-Missieru, lill-Ibenu, lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma orina li inti jomna għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaffrinna d-nubitna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fl-ewwel misteru tal-fern nikkonsidraw meta l-Anġlu Gabriel ħabba lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kumberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kumberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kumberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kumberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kumberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kumberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kumberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kumberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kumberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kumberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja Amen. lill-Missieru, lill-Ibenu, lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma orina l-inti jomna li kismat tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaffrinna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom l-aktar għandhom bżonn l-ħniena tiegħek. Fit-tieni misteru nikkonsidraw meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja inti mimnija l-mulejmija kumbirk inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kumberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kumberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kumberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kumberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kumberk inti fost in-nisa
imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fossin nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fossin nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fossin nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fossin nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Ibenu, lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rrid ikun nibem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubitna ħarisna min-nar tal-infer. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk iktar li għandhom bżonn tal-ħenjien tiegħek. Fit-tielet misterju nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fossin nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fossin nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fossin nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fossin nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fossin nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fossin nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fossin nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fossin nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fossin nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bi grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fossin nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Ibenu, lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafridna d-nubitna ħarisna min-nar tal-infer. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fir-raba' misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, berkinti fossin nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina l-inti jobna li kisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina li tikun bnidem bħalna. O Ġesu tijaj affrinna d-nubitna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwe kolla, specialment lil dawk li l-aktar għandhom bżon tal-ħanijena tijek. Fil-ħames u l-ħam misterju tal-feħ nikkonsidraw. Beta Sidna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 tiem sabuħ fit-tempju jiddisputa ma' dotturi. Missirna li jinti fis-smewit jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mdinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibenu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Maria Santissima Orina l-intijom li kisma talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li iktar li jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slim għalik Sultana, tal-ħniena ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik, lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li tefa. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet tad-dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġini Marija. Tlopalina qaddisa Malla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għall-intenzjoni tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatik, ikun li trid kif is-sema jekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek berkinti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Litanija tal-Madonna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu ilqa it-talb tagħna. Kristu ilqa t-talb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Dar tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Alla li tneħidnu bit-tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Alla li tneħidnu bit-tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Alla li tneħidnu bit-tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem
u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin midwejja ta' issa, u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-terfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-fidi u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għadde Giuseppi kun missiera lina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja, għaqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteri tal-ġisew u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek li sem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.